L-Ajruport Internazzjonali ta' Malta ra żieda fil-passiġġieri li għaddew minnu tul l-aħħar 12-il xahar. Iżda sfortunatament ma ttirax passiġġieri daqs pajjiżi oħra fl-Ewropa. Kienet din l-analiżi li saret dwar is-sena 2021 hekk kif fl-aħħar xhur l-ajruport esperjenza daqqa ta' ħarta kawża tal-pandemija u l-varjant Omicron. L-Ajruport Internazzjonali ta' Malta ra tnaqqis ta' 65.2% fil-passiġġieri li għamlu użu minn dan l-ajruport meta tikkumpara l-2019 mal-2021. Fejn matul is-sena l-oħra l-iktar li rajna kienu persuni li ġew mill-Italja, r-Renju Unit u l-Ġermanja. NetNews kellem mal-kap dwar l-iżvilupp ta' traffiku tal-ajru Alex Cardona fejn spjegalna d-differenza li l-ajruport esperjenza fl-aħħar xhur. Restrizzjonijiet li daħlu fis-seħħ ma tantxenu klieli meta jkollok tibdil fil-regoli biex tidħol f'pajjiż jew ieħor ikun hemm impatt immedjat kif rajna qabel jisu 4 minn kull 10 siġġijiet fuq kull ajruplan spiċċaw vojta. Għal din is-sena qed ikun imbassar li se jkun hemm kompetizzjoni għolja minn pajjiżi Ewropej oħra, mod speċjali għas-sajf li ġej, filwaqt li hemm tama li l-ajruport jerġa' jara żieda fil-passiġġieri. Se jiġri fis-sajf għadu daqsxejn kmieni, però li jeħtieġ żgur huwa messaġġ ċar biex tiżdied dik li jdura consumer confidence, jiġifieri n-nies għandha bżonn tħares lejn is-sajf b'ċertu ottimizmu sal-punt li tħeġġiġha biex tibbukkja bil-qoddim. Għadna maħniex hemmhekk, jeħtieġ li jkun hemm pjan ċar. U għalhekk li saret talba mis-CEO Ellen Borg biex il-Gvern jirrevedi l-miżuri li hemm fis-seħħ f'pajjiżna, mod speċjali fejn jitlu ċertifikat tal-vaċċin li hu validu għal 3 xhur biss, meta fil-pajjiżi l-oħra jdum validu għal 9 xhur. Qed nappellaw il-Gvern biex il-miżuri li hemm in place f'stati membri tal-Unjoni Ewropea l-oħrajn aħna nifollow jgħu l-oħrajn ġifieri li l-certification tal-vaċċin jekk huwa validu għal residenti l-Italja għal 270 ġurnata. L-istess ikun għal minu resident Malti. Moreover, kien hemm ukoll restrizzjonijiet li ġew in place f'Ġulaj tas-sena l-oħra fejn għadna illi fejn Gvern Malti qal illi min hu vaċċinat biss jista' jidħol f'Malta u qed nitolbu li di wkoll tiġi rivista biex min niffollowjaw il-guidelines li hemm fl-Unjoni Ewropea. Ottubru kien l-iktar xahar li ra moviment ta' passiġġieri filwaqt li frar kien l-inqas xahar. L-aħħar ċifri juru li matul 2021 għaddew madwar 2.54 miljun passiġġier mill-Ajruport Internazzjonali.